L-uffiċjini ċentrali tal-Air Malta mill-Barracks f'Ħalluqa iċċaqalqu lejn Sky Parks fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Il-Kap Eżekuttiv tal-Air Malta Peter Davis qal li din hija ġurnata sinifikanti li turi biċ-ċar il-pass il quddiem li għamlet l-Air Malta sa minn meta bdiet il-proċess ta' ristrutturar f'dawn l-aħħar 18-il xahar. Skont Davis, it-trasformazzjoni li saret qed wassal għal suċċess u sostna li din kienet bidla li l-linja tal-ajru kellha bżonn tgħaddi minnha. Tkellem ukoll iċ-Chairman tal-Air Malta Louis Farrugia li qal li ra bidla fl-ambjent minn meta sar Chairman. Iċ-ċaqliq lejn Sky Parks għal Farrugia kienet waħda mill-lista impressjonanti ta' xogħol li sar. Dwar is-sitwazzjoni finanzjarja tal-Air Malta qal li din qiegħda on track. Min-naħa tiegħu il-Ministru tal-Finanzi Tonio Fenech qal li huwa importanti li l-linja nazzjonali tal-ajru tkompli tirristruttura biex dejjem tkun kompetittiva u tiżgura li dan il-pjan twettqu u bir-riżultati meħtieġa. Fenech qal li l-aħħar snin ma kinux faċli għall-Air Malta. Semma kif l-Air Malta kienet affettwata minħabba l-prezzijiet għoljin taż-żejt, minħabba r-rati tal-kambju u l-kompetizzjoni mill-linji low cost. Tkellem dwar l-40 miljun euro sussidji li l-Gvern se jagħti lill-Air Malta matul is-sena li ġejja billan li jsostnu l-bidla meħtieġa u biex isaħħu l-finanzi tal-kumpanija. Dwar l-uffiċjini l-ġodda Tonio Fenech qal li dan kien pass tajjeb għaliex qabel il-ħaddiema kienu jaħdmu f'barracks u kienu jkollhom jagħmlu passiġġjati u jaħlu l-ħin biex imorru minn post għal ieħor.